Il-karnival wasalu l-entużjasti għandhom il-kostumi tagħhom lesti għal dan il-weekend mimli briju. Dan fil-waqt li l-karrijiet diġà tellaw il-belt tal-5 tiem ta' ċelebrazzjonijiet li ma jaqtaw xejn. Kollox jindika li l-ewwel 3 tiem tal-karnival se joffru temp mill-isbaħ dilettanti, temperaturi medji ta' 19 grad. Madankollu tbassir tat-temp qed jindika li mill-ħadd mistenni riħ qawwi li jaf ilaħħaq il-forza 6. Skont it-tbassir tat-temp is-sibt mistenni jkun xemxi ftit sħab fil-waqt li l-ħadd imbassar li jkun imsaħħab b'riħ aktar qawwi. U dawk li biħsibhom ikomplu jiċċelebraw it-tnejn u t-tlieta għandhom ikunu lesti għal xi xita ħafifa, speċjalment nhar it-tlieta, fil-ġurnata li fiha jintemm il-Karnival ta' Malta bil-parata fi Pjazza Sant'Anna. Intant huma bosta dawk li qed jaqsmu għal għawdex libsin l-aqwa kostumi tagħhom, lesti għal 4 tiem mimlijin kuluru briju, beluf mistennija jżuru l-Karnival fir-Rabat kif ukoll il-Karnival spontanju tan-Nadur.